Kienu ħafna l-kummenti u reazzjonijiet pożittivi għal diversi inizjattivi li ttieħdu bilan li l-bajjiet mifruxa madwar Malta u Għawdex ikunu aktar aċċessibbli. Fl-aħħar jiem, f'bajja f'Malta u f'oħra f'Għawdex ġiet installata walkway, jew aħjar rampa ta' ċess. Iżda din kienet biss ħolqa minn katina ta' investiment bla preċedent li qed jittieħed fid-dawl ta' soċjetà iktar inklusiva. Tkellimna dwar dan ma' Paul Buġejja, il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu li hija l-entità wara dan l-investiment. Xtrajna wkoll diversi amphibious chairs illi kif qed taraw hawnhekk għaw diversi minnhom f'din il-bajja imma mhux hawnhekk biss, għandna anke f'bajjiet oħrajn madwar Malta u installajna wkoll hoist siġġijiet li wieħed ikun jista' jinżel imma dawn qegħdin installati f'żewġ bajjiet oħra fejn hemm il-blat, jiġifieri m'hemmx ir-ramel imma wieħed ikun jista' jinżel il-baħar permezz ta' dawn is-siġġijiet. Fil-bajja tal-Għadira iltqajna ma' Connie Xikluna, il-Head Supervisor tal-istess bajja. ħafna jfittxuhom però għatem minn ma jafx bihom, it-turista ma jafux bihom, però aħna kif naraw wheelchair bħalma hemm, aħna morru fuqha ngħidil isma' jekk tituża servizz għandna biex tinżel fil-baħar u biex timxi fuq ir-ramel iktar komda. Jekk ma jsibunix huma infittxuhom aħna xi naraw il-wheelchairs fil-bajjiet. Spjegat li l-maġġoranza ta' dawk li jużaw dawn is-siġġijiet huma persuni li jkunu f'siġġijiet tar-roti. Madankollu jintużaw ukoll minn anzjani u nies piżejjed. Ġast tiġbdu bħalma tiġbed karettun, jibqa' niżel fl-ilma, kif jinżel fl-ilma peress li għandu tersa l-lakstu u minn fuħin. U għandu dawk tal-ġnub u ma' mimlin bl-arja dawk jifflowtja fil-wiċċ. Ma setax jonqos li inizjattivi bħal dawn jintlaqgħu tajjeb minn persuni b'diżabilità li kienet lajta tagħhom li waslet biex tittieħed azzjoni. Oliver Xikluna, President tal-Kunsill Nazzjonali Persuni b'Diżabilità, isostni li postijiet pubbliċi għandhom ikunu aċċessibbli għal kulħadd. Jekk tħares fuq il-medja soċjali fuq il-Facebook speċjalment, anke minn persuni b'diżabilità kien hemm impatt pożittiv ħafna u nisperaw li naraw aktar, jiena ċert li se naraw aktar anki wara li għaddi dan is-sajf li nixtieq ovvjament li s-soċjetà ġenerali jirrispettaw daw l-affarijiet li qed isiru u ma jsirx vandaliżmu.